Nsellim lek il-paċi miegħek lilek u l-familja kollha tiegħek. Illum eżisek kont qed nagħmel lezzjon divina, meditazzjoni flimkien hekk fil-kwiet flimkien mal-mulej dwar il-parabola tas-sikrana dakruha ġiveru bil-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 13, versi 24 sa 30, li ddaħlek verament fi dialogu ma' dan Kristu il-maħbub tagħna, li ma jafx sa nindunaw li ma jafx ħlif jafder u jħen kif se nisimgħu. Il-qamħ u s-sikrana. Ejja naħuha s-sikrana, ħallhom jikbru fl-imkien. Aħna naħsbu li għaw taħlikta il-ħżina lihom u t-tajbina lihom. Kemm qatt nitkellem mal-mulej dwarha di kemm importanti. Naħsbu li hemm ħżina u hemm it-tajbin. Inti x'inti jekk insaqsik, jew insaqsi lili nnifsi, imma t-tajbin u dawk il-ħżina fija hemm il-qamħ ma hemm is-sikrana fik hemm il-qamħ ma hemm ukoll is-sikrana. Jen nisimgħu xejn dan il-maħbub tagħna x'jagħmel? X'jagħmel magħna il-bnedmin x'jagħmel? Alla huwa dak li jieħu paċenzja bik u bija. Huwa dak li għandu sabar enormi. Huwa Alla li jaħfer. Kieku mal-ewwel ġnub, pereżempju, li jien għamilt. Kieku ma li jiena kif kont violenti Alla batni l-infern, kieku mhux qiegħda hawnhekk nkellmek. Il-fatt li jiena qiegħda hawnhekk eżis hija turija tas-sabar u l-ħniena li Alla wera miegħi. Hija sinjal li Alla għandu sabar kbir. U allura jekk aħna msejħin biex insiru nixbħuh, rridu wkoll dan l-istess sabar li għandu Alla magħna nużawh biex ikollna wkoll sabar lejn anfusna u lejn l-oħrajn. Importanti, eżis. Alla femilu joġbu juri ħniena. Huwa jieħu pjaċir ħafna juri ħniena. U intu jien irridu namlu l-istess. Jiġifieri għajt turi ħniena. Tader lil minu ħażin, lil minu dajjef. Il-ħniena hija kwalità tal-imħabba ma' minu dajjef, ma' minu huwa midneb. Alla jieħu pjaċir ħafna juri ħniena. Il-gost tiegħu huwa meta jista' juri ħniena fil-fatt. Joffri din il-mediċina propju lilna midimba. U għalhekk eżis importanti, fundamentali fil-ħajja nisranija li aħna din ħżunitna, din ħtijietna dejjem inżommuha qudiemna ħalli kull darba niftakru u naraw il-mulej jitfaħħa taħt saqajh. Jarmihom nubietna f'nofs ta' baħar. Dan jenna immense biex inkunu nistgħu naraw il-fedeltà tal-mulej tagħna u allura iġalna nżommu postna. Jenna wkoll biex aħna wkoll ikollna ftit tas-sabar mal-oħrajn biex is-sabar li Alla qed juża miegħi jien bil-mod inkun nista' nużah mal-oħrajn. Hemm importanti eżis. Għax it-tentazzjoni tiegħi u tiegħek hija li jiena dejjem inqaċċat il-ħażin. Ħażin li nara madwari irrid inqaċċtu jiena. Din għandha tkun hekk. Ngħid pereżempju li ieħor għandu jaġixxi mod ieħor. U sejri.
تنساوش الله دايم يعيدلنا ويعلمنا. اقعدوا attenti. الأول نحي الترافو اللي عندك في عينيك، imbagħad iva neħħi it-tibna li hemm f'għajn uħtok. X'inhu it-travu li hemm f'għajnejk? Tafu x'inhu? Hu il-vizzju tal-ġudizzju. Dan it-travu. Meta jiena qed niġġudika, jgħid li Ġesu Kristu, jankun qed nisbalja. Anki meta l-fatti jkunu veri, għaliex jiena ma nistax niġġudika, għax jiena qatt ma naf il-persuna l-oħra minn xiex għaddiet. Għaliex Alla qatt ma jiġġudika fil-fatti jew nitalmu minnu. Għaliex Alla il-ġudizzji tiegħu huma dejjem, taf x'inhu huma l-ġudizzji tiegħu? Ħniena, ħniena. Għaliex Alla jaf minn xiex il-persuna tgħaddi u jien ma nafx. Faċli tparla, faċli tagħti pariri. Jien meta nisma, meta ninduna kemm hemm uġigħ profond fil-ħajja tan-nies, allura meta tiskopri dan l-uġigħ diffiċli ħafna biex meta bniedem taraħ jidneb, il-fatti huma ovvji li tħossu tgħid ġewwa fik imissu jistħi, missa tistħi. Imma trid tieqaf għax int ma tafx x'hemm hemm ġew ta' dik il-persuna u għalhekk Alla dejjem juri ħniena magħna. Għalhekk ma jgħidilniex immissna nistħu le, għax huwa jaf ukoll minn xiex aħna ngħaddu. Hemm importanti jifqu. Ma ninsewx, inneħħu travu, inneħħi l-ġudizzji li faċilment jiġu, faċilment. Ħallux il-tentatur jirbaħ. U allura hekk biex ma ndewwimkomx. Qabel nieqaf, nixtieq nitlob l-Alla eżis u lill-Madonna omna Marija. Nitlob għalija u għalikom. Ħalli il-mulej jatina dan ir-rigal illum. Rigal prezzjuż. X'rigalu dan? Tas-sabar u l-modrija. Ma nfusna għandna bżonn. Konna is-sabar u l-modrija ma nfusna u ma l-oħrajn. Huwa erf kbir. Mela modrija kbira ma s-sikrana li hemm ġewwa fina, tinsewx jiena minix qamħ. Jiena qamħ u sikrana. Inti qamħ u sikrana. Modrija kbira ma s-sikrana li hemm ġewwa fina u madwarna. Wissa x'jibqa'? X'jibqa'? Mhux nifqu ftit fis-silenzju nitkellmu ma' dan il-mulej li jinsab hemm fuq hemm fuq hemm fuq? Le, jinsab ġo fik. Ma ġemmet. M'hemmx għalfejn tmur għall-Palestina kieku għadu ħaj. Magħna Ġesu. Men għandu l-flus, siferu jmur Palestina biex jintaqa' miegħu. Issa mhux hekk. Issa mhux qiegħed il-Palestina, issa qiegħed ġo fik. Ġo fik. Ma narawx imma hemm qiegħed. Kelmu, iwieġbek, qed jistennik, jgħadrek, iħobbok. Kelmu ftit u int li tista' għandek saqajk tajbin, parpar ftit ħdejk. Umuru fejn l-Ewkaristija, baxxi rasek u għamel ftit momenti. Inti li qiegħda fid-dar hopeless li toħroġ. Ma jimpurtax. Kun ferħana li għandek lilu miegħek, jisimak, jgħadrek, iħobbok, qed jistennik, tiddisappuntax. Sellimlek. Paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek.